Min jivvota favur l-emenda li se ddaħħal l-abort f'pajjiżna kif inhi preżentament se jkun qed jivvota għal kultura tal-mewt. Dan qalu l-professur Kevin Aquilina f'artiklu fil-ġurnal The Malta Independent tas-Sibt. Il-professur Aquilina aċċena għal fatt li din l-emenda ma tirrispettax il-ħajja fil-ġuf, anzi tnaqsilha l-importanza b'mod sħiħ. Kevin Aquilina appella sabiex il-membri tal-Parlament jivvotaw kontra din l-emenda għaliex kif edha bħalissa se toħloq diffikultajiet kbar. Fl-artiklu huwa jgħid li din l-emenda ma tagħti l-ebda gwida u ma tipproponi l-ebda limitu għal meta jista' jsir l-abort. Dan għaliex kif ġiet preżentata l-emenda, l-abort jista' jsir sa 9 xhur ta' tqala u dan ifisser li l-abort jista' jsir f'kull stadju ta' tqala meta saħħet il-mara tkun fil-periklu. Fi kliem sempliċi, dan huwa għad-diskors li sen fil-Parlament fl-aħħar jiem il-Prim Ministru nnifsu. Barra minn hekk l-emenda ma tipprovdi ebda gwida ta' kif il-professjonisti jistgħu jaslu għal deċiżjoni serja bħal din, kif ukoll ma toffri l-ebda forma ta' prinċipji etiċi. Il-professur Kevin Aquilina qal li hemm bżonn ta' awtorità sabiex tevalwa d-deċiżjoni tat-tabib sabiex ma jsirx abort b'kapriċċ jew fuq kundizzjoni li hemm kura liha. U fakkar kif il-gvern saħaq lil kodiċi kriminali ta' bħalissa ipoġġi jittobba fil-periklu meta tiġi salvata ħajjet l-om meta ikun hemm xi diffikultà. Iżda l-artiklu jgħid li dan il-fatt huwa skorrett, hekk kif il-professjonisti fl-aħħar ġimgħat esprimew li din l-emenda se tintroduċi diffikultajiet kbar f'xogħolhom u żgur mhux se tgħinhom.